Brillanti Dance. Kull nhar ta' ġimgħa fit-8:30 dejjem fuq One. Għawdex u Malta flimkien, dik lajta li ġejna fdati bija sena ilu u dan huwa twemmin li jrid ikollna ta' kuljum. Kliem il-Prim Ministru mexxej tal-Partit Laburista Roberta Bela waqt attività politika fix-xahar Għawdex fejn f'messaġġ ċar semma kif laqda ta' bejnietna twassal għal ċertezza u l-istabilta. Dil-lajta Għawdex u Malta flimkien hija twemmin, hija prinċipju illi rridu inħadnu ta' kuljum, illi rridu inħadmu ta' kuljum. Kemm meta jkollna s-suċċessi għax naturalment is-suċċessi jiġu biss meta naħdmu flimkien, meta naħdmu b'mod kollettiv, imma wkoll meta ikollna l-isfidi. Quddiem folla sabiħa l-Prim Ministru saħaq kif fis-snin li għaddew pajjiżna ħabba twiċċu ma' bosta sfidi fosthom il-pandemija u l-effetti tal-gwerra fl-Ukrajna. Iżda minkejja dan il-Gvern xorta baqa' jtejjeb il-kwalità tal-ħajja tan-nies. U fl-ebda waħda minn dal-kriżijiet, minn dal-isfidi li semmejt, ma urejna djufija. Fl-ebda waħda minnhom ma otorna. Iżda wkoll qatt murejna arroganza. Dejjem konna realistiċi man-nies, dejjem għedna il-fatti kif huma, dejjem żammejna saqajna mal-art. Iżda ħadna deċiżjonijiet li minkejja l-isfidi bqajna ntejbu l-kwalità tal-ħajja tan-nies, bqajna ninvestu fin-nies u n-nies dejjem sabuna warahom anke meta l-bżonnijiet kienu kbar. Il-Prim Ministru semma wkoll kif quddiem dawn is-sitwazzjonijiet ħadd ieħor dejjem ipprova juża dawn iż-żminijiet diffiċli biex idaħħal il-firda fil-pajjiż u jagħmel gwadan politiku partiġjan. Daqskemm huwa ċert illi se nibqa' naħdem bis-saħħa biex ma nħallihom qatt idaħħlu firda f'dan il-pajjiż, biex qatt ma nħallihom ifixklu is-serenità ta' pajjiżna. Daqstant ieħor huwa ċert illi la Bernard Grek u lanqas l-establishment li jmexxi l-Partit Nazzjonalista ma jistgħu qatt iġibu l-bidla pożittiva li hija kostantement meħtieġa biex pajjiżna jibqa' miexi l quddiem. Il-Prim Ministru temm messaġġ ċar ta' daw ħidma favur l-aqwa interess tal-Maltin u l-Awċin. U dan ħbib tiegħi huwa biss il-bidu għaliex għadna biss fl-ewwel sena minn ħamsa. U għal dak li wettaqna din is-sena inwettkom li għas-sena d-dieħla inwettqu id-doppju. Għalhekk inħeġġiġkom ejja nibqgħu naħdmu il-koll flimkien ħalli dak li votajtu għalih iwettquh flimkien, iwettquh bil-fiduċja li tajtuna imma fuq kollox bil-fiduċja li għandna f'pajjiżna. Grazzi.